aħna ma nafu xejn. Kull vot li ma jmurx għand il-Partit Nazzjonalista anka jekk se jkun vot ta' esperiment se jkun ifisser li intilab bil-futur politiku. Għal dan il-kap nazzjonalista Bernard Gregg f'diskors għal kollox diviżiv waqt attività politika f'Marsa Scala fejn kemm moħħu biss fl-elezzjoni ġenerali u fil-voti. Kull vot li ma jmurx għand il-Partit Nazzjonalista anki jekk se jkun vot ta' esperiment ifisser li inti qiegħed tilab bil-futur politiku. B'ton negattiv huwa qal li n-nies għandhom ikunu parti mis-suċċess ta' din il-ġlieda. Ersqu il-qoddim ħalli jintkom tkunu parti mis-suċċess għal din il-ġlieda. Intant, Gregg qal ukoll li l-Gvern ħoloq l-inflazzjoni bil-kola bid-dibattitu il-ħamis li għadda fil-Parlament juri bil-kontra, kif il-Gvern sema numru ta' miżuri li bihom jinvesti fil-poplu bħal żieda fi Children's Allowance, pensjonijiet, tax cut, is-sussidju fl-enerġija u l-fuels u l-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja.